Il-Pulizija wissiet li ma ħarġet ebda permessi sabiex il-ħadd filgħodu ssir dimostrazzjoni dwar l-immigrazzjoni irregolari. Fuq Facebook għaddejjin messaġġi bi promozzjoni ta' dimostrazzjoni favur il-Gvern Malti. Skont min qed jorganizza qal li il-protesta se ssir bħala sinjal ta' pushback lejn il-45 immigrant mis-Somalja illi waslu fi xtutna it-tlieta li għadda. Il-ġimgħa il-Prim Ministru Joseph Muscat qal illi din il-protesta m'għandix l-approvazzjoni tiegħu personali kif ukoll tal-Gvern preżenti. Konna qegħdin nikkonsidraw l-options kollha kif għedna sa mill-ewwel mument fuq dimostrazzjoni qed tgħid li ħassir m'għandha l-ebda appoġġ la min-naħa tiegħi laħas min-naħa tal-Gvern anzi niddiswadi aħna ma nibżgħu mhix kwistjoni ta' dimostrazzjonijiet u ma naħsibx li għandha ssir l-ebda dimostrazzjoni. Fil-verità ma tgawdi l-ebda u hija appoġġ min-naħa tiegħi. Wara li baqgħet issir il-promozzjoni fuq Facebook, il-Pulizija ħarġet stqarrija fejn qalet li ma hemm l-ebda permessi sabiex issir din l-attività u wissiet kontra kull illegalità jekk din issir għaliex mhijiex konformi mal-liġi.